Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Tħabbret il-mewt tal-professur Edwin Grech fl-età ta' 94 sena. It-tabib Grech huwa Mr. Karen Grech li nqatlet permezz ta' ittra bomba indirizzata lilu f'Diċembru tal-1977. Edwin Grech irrappreżenta lil poplu fil-Parlament fisem il-Partit Laburista f'żewġ leġislaturi f'dik ta' bejn l-1992 u l-1996 u anke fil-leġislatura ta' bejn l-1996 u l-1998. F'din l-aħħar leġislatura tiegħu, il-professur Grech serva bħala il-Ministru għas-Sigurtà Soċjali taħt il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Alfred Sant. Wara l-esta l-istudji tiegħu fl-Università ta' Malta, Grech iggradwa bħala spiżjar u imbagħad bħala tabib. Huwa speċjalizza fir-Renju Unit bħala ġinekologu. Fl-1977 il-professur Grech irritorna Malta u nħatar professur u direttur tad-Dipartiment tal-Ġinekoloġija fl-Isptar San Luqa u fl-Università ta' Malta. Karigi li żamm sal-1987. Fl-1999 il-mexxej tal-Partit Laburista u dakinhar kap tal-Oppożizzjoni Alfred Sant kien innomina l-Edwin Grech għal kariga ta' President tar-Repubblika, imma l-gvern ta' dak iż-żmien ma kienx qabel. Bosta sellmu l-memorja tal-professur Edwin Grech fosthom il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela li fuq il-medja soċjali ikkummenta li Grech kien persuna li ta' kollox għal pajjiżu u għal pazjenti li tant kellu għal qalbu. Fis-stqarrija il-Partit Laburista għalli Grech jibqa' nfakkar bħala it-tabib li poġġa lil kulħadd qablu u li ħadem b'tant sagrifiċċju għal pazjenti tiegħu u għal pajjiżu. Il-President ta' Malta George Vella iddeskriva lil Grech bħala tabib bravu, politiku onest u ġentlom u għassemma li l-Edwin Grech ħallas ferm prezz qares meta rid jaqdi il-missjoni tiegħu ta' tabib. Anke l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fakkar il-memorja tal-professur Grech li jiġi tjuħ. Permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali ħareġ ukoll stqarrija il-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia fismu u fisem il-membri kollha tal-Kamra esprima sentimenti ta' soba għall-aħbar tal-mewt tal-professur Grech u s-sagrifiċċju li għadda minnu biex jara li l-pajjiż jimxi l-qudiem.